Wara diversi ġimgħat jissemma fil-mezzi tax-xandir it-tlieta filgħodu tela fuq il-pedana tax-xhieda il-whistleblower fl-iskandlu ta' Għawdex. Joe Kawki, il-kuntrattur li allegatament tqabbad jagħmel ix-xogħlijiet fil-privat imħallsa minn fondi pubbliċi, reġa' spjega l-proċess ta' kif kien jingħata x-xogħol minn Tony De Bono. Iżda l-iktar li spikkaw anke għax saru għall-ewwel darba kienu id-dikjarazzjonijiet dwar il-laqgħa li kellu mal-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil. Laqgħa li saret fl-uffiċċju ta' Simon Busuttil fid-Dar Ċentrali u li fiha spjegalu dwar il-problema li kellu biex jitħallas ta' xogħol li għamel wara li tqabbad mir-raġel tal-eks Ministru Giovanna De Bono. Jirriżulta li waħda mid-dikjarazzjonijiet li għamel Busuttil f'din il-laqgħa kienet għalfejn bqajt tagħmel ix-xogħol sal-aħħar, mela ma kontx taf li maħniex se nitilgħu. Mistoqsi mill-avukat difensur ta' Tony De Bono dwar jekk lil Simon Busuttil qallux li sar xogħol fil-privat, Kawki wieġeb iva. Mafus iktar dwar dan mill-avukat Joe Giglio, Kawki wieġeb billi qal li jaħseb li lil Simon Busuttil qallu. Dan għax l-oħrajn kollha qalilhom u għalhekk ma jaħsibx li qatt lura milli jgħid lil Simon Busuttil. Għalkemm għamel sigħati wieġeb il-mistoqsijiet fil-qorti, Kawki der kalm u beda jwieġeb mingħajr diffikultà għal kull domanda li bdiet issirlu. Mhux darba jew tnejn ipponta lejn Tony De Bono biex jindika min kien jibgħatu jagħmel ix-xogħlijiet. Min-naħa tiegħu għal ħafna ħinijiet De Bono kellu ħarstu fissa lejn l-art. Joe Kawki qal li huwa tkellem ukoll mas-Segretarju Ġenerali Chris Said u bagħat id-dokumenti kollha li kellu lil-Whip Nazzjonalista David Agius. Għal-mistoqsijiet tal-prosekuzzjoni Kawki qal li ltaqa' Anthony De Bono għall-ewwel darba f'Lulju tal-2004. Meta dak iż-żmien De Bono kien il-persuna inkarigata mill-Construction and Maintenance Unit f'Għawdex. Qal li bejn l-2006 u l-2012 waqfu t-tenders tal-Gvern, iżda tul dawk is-snin De Bono xorta kien iqabdu jagħmel ix-xogħol. Meta ġie l-menta dwar xi ħlas blura De Bono kien qallu li dawn huma xogħlijiet bla kuntratt u ddeskrivihom bħala tat-taħwit. Fil-fatt Kawki kien jitħallas billi De Bono kien iżur id-dar tiegħu darba fis-sena bil-karti mill-Ministeru diġà miktubin. Kawki qatt ma kien provda invoice min-naħa tiegħu għax ix-xogħol ma kienx isir taħt kuntratt. Kawki qal li għandu ma' 70 invoice li huma kollha folots. Fil-qorti konferma wkoll li wara l-elezzjoni kien baqalu jieħu 50,000 euro. Wara li beda jitkellem dwar il-każ, Tony De Bono taħ 20,000 minnhom f'żewġ pagamenti ta' 10,000. De Bono qallu li dawn tahomlu minn tiegħu u talbu ma jitkellimx għax hemm nies oħra li għandhom jieħdu.